B'investiment ta' madwar 8 miljun euro qed tinbena pixxina state of the art maġenb il-kumpless sportiv tar-Rabat Għawdex. Dan il-proġett li ilu mwiegħed tal snin twal u ser jiġi attwat minn dan il-gvern ser jindirizza s-settur akwatiku f'Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana semmiet kif dan il-proġett ambizzjuż mhux biss ser jagħti spinta lit-turiżmu sportiv fil-gżira ta' Tletuljiet, imma ser kun ta' għajnuna għal dawk in-nies li jiddependu minn servizzi terapeutiċi marbuta mal-ilma. Proġett ambizzjuż ħafna, proġett mistenni ħafna, mhux biss mill dawk involuti fl-isport akwatiku ma minn dawk kollha illi huma mixtieqin minn dawn it-tip ta' faċilitajiet. U allura qed naraw illi permezz ta' dan il-proġett se nkunu qed nindirizzaw il-bżonnijiet tal-isport akwatiku, però ukoll anka dawk li jridu jipprattikaw dan l-isport imma wkoll il-faċilitajiet terapeutiċi u ta' riabilitazzjoni marbutin ma' terapija marbuta mal-ilma. Dan il-proġett issawwar wara li saret konsultazzjoni wiesa mal-esperti u entitajiet involuti fid-dixxiplini tal-hawn konċernati. Dan sabiex il-proġett verament jindirizza l-bżonnijiet tas-settur akwatiku f'Għawdex u bekk il-faċilitajiet jitgawdew minn diversi nies, partikolarment l-isportivi u l-atleti li bħalissa qegħdin jaqsmu il-fliegu jkollhom imorru Malta. Apparti minn hekk din il-pixxina ser tkun tista' tintuża mit-tfal sabiex jitramu f'din id-dixxiplina sportiva, kif ukoll minn anzjani u persuni oħra li huma dipendenti fuq trattamenti ta' riabilitazzjoni bl-ilma. Dan il-proġett huwa mqassam f'diversi fażijiet fejn bħalissa diġà daħlet fis-seħħ l-ewwel fażi li tinvolvi x-xogħol ta' tħaffir. Il-Ministru għal Għawdex fissret dan il-proġett bħala wieħed li l-Gvern tas-sew qiegħed jimpenja ruħu sabiex iwettaq f'din il-leġislatura bilhan li Għawdex ikollu ċentru akwatiku li minnu jgawdi kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.